L-Assoċjazzjoni Maltija tal-Industrija tad-Divertiment u l-Arti l-MIA qed tinsisti li jkun ippubblikat immedjatament pjan għall-ħruġ mill-COVID biex ikun evitat aktar sfreġġu minn din il-pandemija. L-Assoċjazzjoni li tirrappreżenta 1700 ħaddim fl-industrija tinsab imħasba dwar is-sitwazzjoni ta' management by crisis min-naħa tal-awtoritajiet li qed iwassal għall-messaġġi konfliġenti minn diversi entitajiet pubbliċi. Professjonisti f'dan il-qasam mhux qed ikunu jistgħu jippjanaw bil-quddiem sabiex jindirizzaw l-isfidi li mistennija jdumu aktar milli kien imbassar u li se jħallu effett dejjimi. It-talba sal-assoċjazzjoni hija l-pjan ta' 12-il xahar li jibda minn Marzu ta' din is-sena, pjan li jidentifika xenarji differenti u miżuri ta' mitigazzjoni skont il-protokolli stabbiliti mid-Dipartiment tas-Saħħa. Il-President tal-MIA qal fil-waqt li huma jafu li attivitajiet tal- miet tanis mhux se jkunu possibbli sas-sajf jibqgħu bit-tama li jkunu jistgħu jsiru attivitajiet fuq skala iżgħar anke jekk intalab ċertifikazzjoni tal-vaċċin jew miżuri differenti ta' mitigazzjoni.